L-art hija lingwaġġ universali u nittama li l-anħares lura ir-ritratti tiegħi ikunu għadhom qed jikkomunikaw. Hekk qaltilna Lorella Castillo, fotografa li bl-istil uniku tagħha qed jirnexxilha tqanqal kurżità ma' diversi tipi ta' udjenzi. L-iktar li inspirata huwa minn nannu, jiena kbirt nara Pitter fl-istudju tiegħu kont żgħira dejjem inkun ħdeh, allura dan l-aħħar qed nifoka ħafna fuq il-fatt li r-ritratti nagħmilhom jidhru qishom pittura. Castillo tgħid li n-namra tagħha mal-fotografija nibtet minn età żgħira meta kienet issegwi mill-qrib ix-xogħol tan-nannu tagħha, l-artist Paul Camilleri Kauki. Ix-xogħlijiet tiegħu jinsabu f'diversi knejjes, kappelli u djar. Kelli din l-idea li aħna fl-antik konna naraw pitturi jew anke ritratti ta' nisa blonnella. Issa xi ħaġa li żgur qatt ma rajna ritratt ta' mara blonnella qed tagħmel li tiekol il-ġelat. Iddeċidejna li mmorru fuq waħda mill-bus stops l-antiki. Nsertaw għaddew ġiex anzjani, qedtilhom ismetilhom tiddejqu kieku tidru f'wieħed mir-ritratti tiegħi. Din l-espressjoni Maltija li jgħidu inti trid tibla d-dinja. Allura naqbad globu letteralment poġġejtu qudiemu fuq platt, forketta u sikkina u għamiltu letteralment qisu ħajibda jibla d-dinja imma dan diġà għajjin għax tant trid kollox għalih u tant prova jgwadanja kollox illi issa wara li kważi bela d-dinja ma jafx fejn ħaqbad jagħti rasu. Fil-fatt fi żmien li għaddejja saħansitra żebixxiet xogħla f'esibizzjoni li tellat ma' nannuha stess. Castillo tħares lil minn xtutna sabiex il-muża li jkollha issarrafa f'ritratti li jiġbdu lajn u jqanqlu l-ħsieb. Dak li qed tara letteralment m'hemm xejn fals fih għax jekk tak bikja, hija bikja mill-qalb, jekk tak bissima mill-qalb. Jiena ħadd pjaċir nara l-kuluri f'daw il-pajjiżi, bħal pereżempju ninserta raġel, mort noħodlu ritratt, għatta wiċċu, which I don't mind għax anzi ħareġ li ritratt fl-opinjoni tiegħi iktar għal-qalbi. Fid-dawl ta' dan kollu tistqar illi l-pass li jmiss għaliha huwa li tella esibizzjoni personali.